Kull sena Peppi Azzopardi jaħlef li s-sena ta' wara ma jerġax jieħu sehem fl-istrina. Imma raġuni hija l-istess raġuni għalfejn kull sena jibqa' jagħmilha. Peppi Azzopardi huwiex sinonimu mal-istrina u ġurnata qabel l-ikbar festa ta' ġenerożità f'Malta, Net News iltaqa' ma' Peppi Azzopardi li kellimna dwar l-esperjenza tiegħu fl-istrina. Kull sena ngħid din hija l-aħħar darba. Anka l-familja tiegħi ngħidilhom din hija l-aħħar darba, ir-raġuni però mhijiex ix-xogħol. Ir-raġuni hija ir-raġuni għalfejn kompliha. Ir-raġuni hija l-każijiet meta inti kuljum tintaqa' ma' każijiet illi matul is-sena jkollha l-istrina, jkollha l-Community Chest Fund. Każijiet ta' nies illi naf. Pereżempju, għandek it-tifel għandu bżonn kilwa. Għandek il-missier li tara l-Ingilterra biex tgħid kilwa, din it-tnejn l-isptar. U l-om joħroġilha kanċer. Taf kif? Peppi Azzopardi qalilna li quddiem din is-sitwazzjoni l-impatt tal-istejjer u l-intervisti li jagħmel ma jiqafx ma' tmiem il-ġurnata tax-xogħol għax l-istejjer iġorrhom miegħu u jibqgħu għaddejjin matul is-sena. Hija l-istess raġuni għalfejn għamilha għax imbagħad matul is-sena ninduna u nintebaħ kemm il-flus li nġabru qegħdin jintużaw biex dawn in-nies almenu jsibu s-sapport li tant għandhom bżonn f'sitwazzjonijiet bħal daw. U bħalhom hemm ħafna min jitla l-Ingilterra għal-ġimgħa u jagħmillek 6 xhur. Ejli inti kollok it-tifel, titla' l-mami, imma mbagħad taħseb li f'6 xhur ma jitlax id-dadi, u mbagħad tibda l-problema tax-xogħol, il-problema tal-flus, il-problema ta' fejn se joqogħdu, il-problema ta' fejn se jħallu tfal l-oħra, l-aħwa ġifieri, u hemmhekk tinħoloq problema serja. U allura meta nara li l-flus qegħdin jgħinu l dawn in-nies, u ma ngħid mela se nerġa' nagħmilha. Peppi Azzopardi temm jgħidilna li l-istrina se terġa' tkun festa ta' solidarjetà anke bis-sehem ta' ħafna u ħafna nies li jaħdmu minn wara l-kwinti u li jagħmlu xogħol importanti. Grazzi tal-li għattajnuni ħafna u ħafna ħafna. Grazzi tal-li se ċempert.